Fl-14 ta' Diċembru b'ħafna pompi il-Gvern mar fil-kwart ta' mil bil-kamras biex jimmarka l-bidu tal-ħidma tal-korsa l-ġdida b'gaffa predominanti fin-nofs iddominat ix-xena. Il-problema hi li din il-gaffa baqgħet fl-istess post tal-aktar minn xarejn u jidher il maċċajlqet assolutament xejn minn dak l-avveniment ta' PR tal-Gvern. Fl-aħħar jiem, bosta kienu dawk li għandhom mal-qalbu mid-drag racing li esprimaw dieqa u tħassib għal fatt li ma sar ebda xogħol. Għaldaqstant, Net News l-erba fil-ħodu staqsal il-Ministru responsabbli Clifton Grima dwar it-trakka tal-kwart ta' mil bil-Ministru jisħaq li l-proġett żgur li se jitlesta sa' 9 xhur oħra. Fl-14 ta' Diċembru fit-trakka li semmilek il-kollega tal-kwart ta' mil kien hemm gaffa fin-nofs. Xarej wara il-gaffa baqgħet fl-istess post. X'inhi r-raġuni li x-xogħol f'da xarej suqaf? Jilli nista' ngħidlek u ngħidha b'wiċċi minn quddiem u ma niddejqx neħeba u nkun straight to the point, aħna wedna lill-federazzjoni in kwistjoni, wedna l-assoċjazzjoni in kwistjoni, l-klabb in kwistjoni, illi trakka tal-kwart ta' mil ħalli nkunu ċara ma ħawdux u nispera illi il-messaġġ joħroġ ċar ħafna tingħata lura li pubbliku sportiv f'Novembru illi ġej. Clifton Grima saħaq illi x-xogħol għaddej ġmielu u li sa tlieta kien hemm in-nies fil-post. Kienet PR stunt dik li qed nistaqsi. Ma kienx PR stunt. Madankollu Net News mar fil-post it-tlieta u kull marajna kienet trakka li nqalet u tkissret u xogħol li ilu wieqa fix-xhur. Intant il-Ministru insista li x-xogħol beda meta marru bil-kamras lura fl-14 ta' Diċembru li ma' xogħol sissa d-dilettanti ta' drag racing mhux jaraw li x'kien żvilupp fuq. Ix-xogħol beda propri kif qed tajtu tajjeb f'Diċembru illi għadda sal-bira stess kien hemm in-nies fuq il-post. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jappella lill-Gvern sabiex isir investiment veru f'dan is-settur dan biex ma nsemmux it-trakka ewlenija mhux dik tal-kwart ta' mil li baqgħet bis-sweda fuq l-iskaffa. Bid-Deputat Nazzjonalista David Aġusa illi se jibqa' jaħdem sabiex jara li dan l-isport ikompli jikber f'pajjiżna.